Is-sitwazzjoni tal-Parlament Malti u t-tmexxija tal-pajjiż kienu fost it-temi trattati f'diskors li l-wib tal-Grupp Parlamentari Laburista Joe Mizzi għamel waqt il-konferenza tal-International Parliamentary Union li qed tiltaqa' fl-Uganda. L-International Parliamentary Union tlaqqa flimkien il-parlamenti tad-dinja. Hawnhekk jiltaqgħu l-parlamenti tista' tgħid tad-dinja kollha, ir-rappreżentanti li hemm kull parlament tad-dinja kollha u hawnhekk niddiskutu affarijiet dwar il-parlament il-mod biex jaħdem demokratiku. Sa tgħid 159 parlament rappreżentat, inklużi associate members jiġri bħal Parlament Ewropew u parlamenti oħra. Ifri tista' tgħid li hawnhekk fejn jintaqgħu l-parlamenti tad-dinja kollha jiddiskutu il-parlament u l-andament tal-parlament biex kun eqreb lejn il-poplu. Joe Mizzi qal li l-Parlament Malti huwa l-uniku parlament fl-Unjoni Ewropea li jaħdem fuq bażi part-time. Fl-istess ħin ftit għandu riżorsi biex jaħdem meta fl-istess waqt irid jgħaddi liġijiet mhux biss għal pajjiżna iżda anke jieħu sehem fil-proċess leġislattiv tal-Unjoni Ewropea. Meta indirizza l-konferenza Joe Mizzi tkellem dwar kif il-Parlament qed ikun trattat mill-Gvern preżenti wara li fil-bidu tas-sena tilef vot ta' fiduċja. Saret il-konferenza tal-IPU u jiena għamilt intervent fejolejt li l-preokkupazzjoni tal-Parlament Malti kif jinsab fl-affarijiet jinsab koma fejn tidħol id-demokrazija parlamentari. Joe Mizzi qal li l-Gvern jinsab imbeżza mill-Parlament tant li qed jirrifjuta li jlaqgħu meta xi membru tal-Kabinett ikun imsiefer. Sema wkoll kif il-liġi li timplementa l-miżuri tal-budget għal din is-sena għadha ma marritx għall-vot meta diġà għaddiet l-ewwel kwart tas-sena. Il-wib tal-Grupp Parlamentari Laburista qal li dan kollu qed iwassal biex il-Gvern ma jkunx skrutinizzat kif suppost. Il-problemi tal-istati li jinsab fih il-Parlament illum mhux se jkunu solvuti billi jintefqu 80 miljun euro fuq il-bini ta' Parlament ġdid temm jgħid Joe Mizzi.